Sissa Andrea Skurjat min gowls fil-kampjonat Ungeriż. Jinsab biss gowl il-bot mill-aħjar staġun tiegħu barra minn Malta meta fl-ewwel sena fil-Ġermanja skurja 9 gowls f'29 partita ma' Eintracht Braunschweig. F'Ġunju li ġej, x'Kembriz kadilu l-kuntratt ma' Ferencváros u f'dawn il-jiem il-president tal-klab mistenni jiltaqa' mal-plejer u l-aġenta ta' x'Kembri bil ħsieb li jġeddu l-kuntratt eżistenti. Fl-istess waqt, il-partitarji tal-Fradi diġa xeħtu pressjoni fuq l-amministrazzjoni biex jaċċertaw li l-attakant Malti jiffirma kuntra ġdid mal-klab. Il-coach kellem il-ġimgħa l-oħra għaliex inhuma l-pjanijiet tiegħi. Bdejt nikkonsidra ħafna li nġeddet il-kuntratt ma' Ferencváros, però dan mhux minni biss irid jiġi, iridu jitkellmu l-aġenti tiegħi u kemm mal-president tal-klab u mat-team manager u kif ukoll mal-coach. Però jiniha tal-qalbija u paspeċi m'għandi ebda jien li nitlaq li niċċaqlaqha issa. Hekk jiġi klabb ikbar minn hawn, why not? Però għalissa tal-qalbi hawnhekk qed nikkonċentra fuq il-logħob tiegħi u mbagħad l-affarijiet l-oħra jiġu wieħedha. Diġà kelli l-opportunità nibda nitkellem ma' Andre dwar il-kuntratt tiegħu, għaliex l-ewwel nett nixtieq nara x'intenzjoni għandu l-plejer għall-futur. Jekk Andre jrid jibqa' jilgħab magħna, allura żgur se nkunu lesti noffrulu kuntratt ġdid. L-ispekulazzjonijiet dwar il-futur ta' x'Kembri jinsabu fl-aqwa tagħhom. Il-plejer sar wieħed mill-aktar plejers diskussi fil-midja Ungeriża la darba hija tiskurja u jkun deċiżiv u l-kuntratt tiegħu wasal biex jiskada. Issemew l-ismis ta' żewġ klabs partikulari fosthom Leeds United fil-League Championship fl-Ingilterra u Omonia Nikosija f'Ċipru. Biex nagħlek il-verità l-bira kien hemm xi storja fuq xi sajt u fuq xi gazzett tiegħu ġol Ungerija, però m'għandix idea fuqha la ġejt ikkuntattjat la qalu li xi aġenti jew hekk paspeċi jifhimni xogħli huwa l-futbol, jiena rrid nagħmel xogħli fil-ground u dawn l-affarijiet ma rridx nagħti kasha malissa. Jiena plejer ta' Ferencváros għandi kuntratt sal-aħħar ta' Mejju u mbagħad naraw x'jiġri. Meta tkellimna mal-coach Bruckner dwar dawn ix-xnijat, der viżibilment inkwetat. Konxu mill-fatt li l-plejer ġib xejn ma' Ferencváros u kiber u għamel isem għalih u għall-klabb kemm ilu li jiffirma mal-Fradi fi frali għadda. Għalhekk u fl-interess tat-tim Ungeriż li jġeddu l-kuntratt tal-plejer biex jollu l-valur tiegħu u f'każ li jitlaq jieħdu xi ħaġa tiegħu. Mistoqsi dwar liema kampjonat ikun l-aktar ideali għat-tip tal-logħob li jilgħab x'Kembri, Bruckner wieġeb hekk. Igen valuba nagyon messze van. André għandu bżonn sena ta' xogħol jibes ħafna biex tassew ukoll l-opportunità li jmur jilgħab f'kampjonat akbar fl-Ewropa. Imma kieku kelli nagħżel kampjonat ieħor u mhux l-Ungerija għal mod ta' kif jilgħab u għall-istil tiegħu żgur li ma jkunx dak Ingliż jew Ġermaniż. Onestament nimmaġina li André jista' jilgħab f'Ispanja jew forsi fil-Portugal u anke saħan sitra fl-Italja, anki Franza jista' jkun kampjonat tajjeb għalih. Għamenni bennem ma kurja l-kalet un termi sitta xin gondok kodnunk. Kiko nishtiq nilab l-Italja, pero mux faċli jo. Jina nemmen li kifat li kiet fi Club Glorious pal Ferencváros li f-tizmini lu kienu fi Champions League. Jivek nitħol fil-tazza UEFA maħħom ikun nasab unur kbira li kifu kol għal-pajizi. Pero kifat li kol l-Italja nishtiq imur nilab kiko. Ta' 25 sena il-futur ta' x'Kembri der wieħed brillanti. Il-plejer qed jieħu gost jilgħab u minkelli qed jikseb is-suċċess li tant ħadem għalih xorta waħda baqa' umli u għalhekk maħbub minn kull min isegwi l-futbol lokali. L-età tiegħu tippermettilu li jkompli jikseb aktar suċċessi u jilgħab f'kampjonati aktar ogħla fl-Ewropa. Iżda x'Kembri diġà qed jaħseb fit-tul u għall-ewwel darba jiżvela dak li jixtieq jagħmel la darba jirtrem il-futbol mill-awp. Dan nixtieq ħafna nikkoċċja jiena il-papa tiegħi huwa coach. Namira ħafna u namira kif jallem iż-żaża u nixtieq naddi wkoll it-tallim tiegħi li tallimt miegħu kif ukoll l-esperjenza li qed nesperjenza bħalissa barra minn xtutna u ngħaddih liż-żaża kif kol nixtieq ukoll ix-xewqa li nikkoċċja l-kbar ukoll. Il-ħolma ta' Andre tkompli u replay bħal m'għamel dejjem u mill-bidunet ta' l-avventura tiegħu barra minn Malta se jkompli jsegwu lil dan l-attakant Malti li bħal oħrajn qed jagħmel suċċess barra minn xtutna b'tant sagrifiċċju u l-bogħod mill-familjari u l-ħbieb tiegħu f'Malta. Nawgurawlu aktar goals. U fuq kollox aktar suċċess waqt li jkompli jxer il-bandera Maltija f'kampjonati aqwa minn tagħna. Kumpli sierek, Andre, il-futbol Malti gburi bik.